Taf kif tipproteġi d-diżin tiegħek? Fejn tixtieq tipproteġih? X'inhu l-prodott li fih ħajġi inkorporat id-diżin tiegħek? Hello, nixtieq nirreġistra id-diżin tiegħi. X'għandi nagħmel? Biex tipproteġi d-diżin tiegħek irid ikun ġdid u tista' tiddistingwih minn oħrajn. It-tieni nett jekk tixtieq tista' tikkonsulta l-bażi tad-data tad-diżinni nazzjonali jew pereżempju l-bażi tad-data tad-Design View fejn tista' ssib diżinni nazzjonali, komunitarji u internazzjonali diġà reġistrati u pubblikati. Però għandek tkun taf li d-diżinni diġà reġistrati jistgħu jiġu mqabbla ma' tiegħek sabiex ħadd ieħor jara jekk huwiex diżinn ġdid u li tista' tiddistingwih minn oħrajn. It-tielet nett ftakar li l-protezzjoni tad-diżinn tiegħek japplika biss għal pajjiż jew reġjun li fih ġie reġistrat. Imbagħad x'għandi nagħmel wara? Fl-Unjoni Ewropea hemm drittijiet għal diżinni mhux irreġistrati kif ukoll dawk irreġistrati. Dritt mhux irreġistrat jipproteġi biss jekk xi ħadd jikkopja d-diżinn tiegħek. Diżinn mhux irreġistrat huwa validu għal 3 snin mid-data ta' meta ġie muri l-ewwel darba fl-Unjoni Ewropea. Biex jgħinek f'każijiet bħal dawn għandek iżżomm dokumentazzjoni li turi meta ħriġt bl-iżvelar tad-diżinn fil-pubbliku. Kun żgur li d-dokumenti kollha huma datati. Jekk tixtieq tirreġistra d-diżinn tiegħek tista' tapplika online fuq is-sit tagħna. X'tip ta' informazzjoni għandi ninkludi fl-applikazzjoni? Għandek bżonn ismek, indirizz u dettalji ta' fejn nistgħu nikkuntattjawk, rappreżentazzjoni grafika tad-diżinn tiegħek, iġifieri għandna bżonn stampa ċara ta' dak li tixtieq tirreġistra. Da jista' jsir permezz ta' ritratti jew tpinġija bi sfond newtrali, kif ukoll il-prodott li fih ħajġi inkorporat id-diżinn. Nista' napplika f'ismi jew f'isem il-kumpanija tiegħi. Tista' tapplika f'isem persuna jew f'isem kumpanija. Importanti tkun taf li d-diżinn ħajkun irreġistrat f'isem l-applikant. Għandi bżonn rappreżentant legali? M'għandekx bżonn rappreżentant legali meta tagħmel applikazzjoni. Id-Direttorat tar-Reġistrazzjonijiet tal-Proprjetà Industrijali ma jistax jirrakkomanda xi aġent partikolari, madankollu lista ta' rappreżentanti tinsab fuq is-sit tagħna. Jekk tixtieq tista' tagħżel xi ħadd minn din il-lista sabiex jassistik biex tagħmel l-applikazzjoni tiegħek. Fejn nista' nsib il-klassifikazzjonijiet tal-prodotti? Biex tispeċifika l-prodott li fih ħajkun inkorporat id-diżinn, tista' tfittex fil-bażi tad-data tad-Design Class. Kemm iddum il-protezzjoni? Reġistrazzjoni tad-diżinn hija għal massimu ta' 25 sena. Iżda meta d-diżinn ikun reġistrat, inizjalment il-protezzjoni tkun għal 5 snin. Tista' tiġi mġedda għal perjodi oħra ta' 5 snin kull darba, għal massimu ta' 25 sena. Kemm indum nistenna sabiex id-diżinn tiegħi jkun irreġistrat? Meta tagħmel applikazzjoni, din tiġi ċċekkjata sabiex jiġi żgurat li r-rekwiżiti formali ġew sottomessi. Id-diżinn reġistrat jiġi pubblikat fil-ġurnal online uffiċjali. Jekk id-diżinn ikun reġistrat huwa protett mid-data tal-preżentazzjoni. Jista' jkun hemm dewmien fil-proċessar tal-applikazzjoni tiegħek jekk ikunu meħtieġa aktar kjarifiki jew emendi. Kemm jiswa? Hemm ħlas għall-applikazzjoni biex tirreġistra diżinn wieħed. Jekk tixtieq iġġedded id-diżinn tiegħek titħallas tariffa speċifika. Tista' tikkonsulta s-sit tagħna t-tariffi relatati u l-metodi ta' pagament. Ġeneralment il-ħlas ma jingħatax lura. Kun attent minn talbiet tal-ħlas qarrieqa minn terzi persuni. Jekk għandek xi dubju dwar it-talbiet tal-ħlas, ikkuntattja l-uffiċċju tagħna. Taħseb li din ir-reġistrazzjoni hija meħtieġa? M'hemm l-ebda obbligu li tirreġistra d-diżinn tiegħek, però jekk tirreġistrah tkun qed tingħata drittijiet esklusivi u wkoll id-dritt li tbieħ id-diżinn jew tagħti liċenzja l ħadd ieħor għall-użu tad-diżinn. Li jkollok diżinn irreġistrat turi wkoll li ħadd il-passi biex tipproteġi id-drittijiet tal-proprjetà intellettwali tiegħek. Ftakar, oħloq diżinn li wieħed jista' jiddistingwih minn ta' ħadd ieħor, iddeċiedi fuq il-prodott li fih ħajjiġi inkorporat id-diżinn tiegħek, iddeċiedi fejn tixtieq tirreġistra, applika r-reġistrazzjoni tad-diżinn u ħallas it-tariffi. Jekk tixtieq aktar informazzjoni, ikkonsulta s-sit tagħna.